Malta rtirat l-ambaxxatur tagħha fir-Russja. Fi stqarrija l-Gvern Malti ħabbar li sejjaħ lura lejn pajjiżna lill-ambaxxatur Carmel Brincat b'sinjal ta' solidarjetà lejn ir-Renju Unit wara l-attakk f'Salisbury. Il-Gvern Malti kkundanna l-attakk bl-aktar mod qawwi u qal li jaqbel mal-evalwazzjoni li għamel il-Gvern Ingliż li l-avvelenar fuq l-ekspija Russu u bintu hija responsabbli għalih ir-Russja. Il-pass ta' Malta huwa bħal dak ta' pajjiżi oħra, kif spjega l-Ministru tal-Affarijiet Barranin Carmelo Abela. Dinja miżura li ħadu anke numru ta' pajjiżi oħrajn, anke f'dawn il-ġranet stess. U allura aħna inaqadna flimkien mal-komunità internazzjonali mhux biss fil-kundanna tagħna kif għamilna fil-ġranet li għaddew, però anke f'azzjoni li l-ambaxxatur ġi rtirat għal konsultazzjonijiet b'mod temporanju. Sergej Skripal u bintu kienu nstabu mixħuta fuq Bank Salisbury mitlufin minn sensihom. Ftit qabel huma kienu flimkien fi stabbiliment tal-ikel. Il-velenu li ntuża fil-konfront tal-ekspija Russu u bintu kien wieħed li jolqot lin-nervituri u l-esperti Ingliżi qalu li dan inħadem fir-Russja. Sallum il-ġurnata kemm Sergej Skripal u bintu Julia għadhom f'kundizzjoni kritika filwaqt li l-investigatur Ingliż li mar jagħmel stħarriġ fir-residenza ta' Skripal ukoll intlaqat minn avvelenar u jinsab ukoll l-isptar iżda f'kundizzjoni stabbli. Sergej Skripal kien għadda informazzjoni lis servizz sigriet tar-Renju Unit filwaqt li kienet jaħdem ta' aġent sigriet tar-Russja. Huwa kien ġie arrestat f'pajjiżu u wara li għadda minn proċeduri fil-qorti kien weħel 13 sena ħabs. Fl-2010 nħeles u ntbagħat l-Ingilterra wara ftehim dwar partit ta' ex aġenti sigrita.